L-għada li l-ekonomija rċevit konferma oħra pożittiva minn Aġenzija Ġermaniża tal-Kreditu, Adrian Delija baqa' jsostni li pajjiżna qed jaqa' lura fir-rankings. Inkella ħanqgħu lura u lura kif qed naqgħu f'ħafna mir-rankings meta tara r-rapporti li joħorġu bħalissa madwar id-dinja. Delija għal dan sigħat wara li l-Aġenzija Internazzjonali Credit Reform saħqet f'rapporti li Malta se tibqa' b'rating A+ u prospetti stabbli. Dan apparti li l-Fond Monetarju Internazzjonali u rapporti tal-Kummissjoni Ewropea sostnew li pajjiżna se jieħu l-inqas daqqa ekonomika mill-pandemija u se jirkupra fi ftit xhur. Intant fil-waqt li sa din il-ġimgħa l-Gvern nefa' aktar minn 10 miljun euro f'benefiċċji soċjali lil dawk milquta mill-pandemija, Delija baqa' għaddej bl-istess kantilena. Min ikun fil-Gvern ma jistax jaħkem u jaffeċ iċ-ċittadin tiegħu. Saħansitra Delija għal dikjarazzjoni surreali fejn il-Gvern jikkompeti man-negozji, anke Columbia University, università rinomata fl-Amerika, sostniet li l-pakkett ta' għajnuna ta' Malta għan-negozju l ħaddiema huwa l-aqwa wieħed fid-dinja. X'għandkom bżonn in-negozji li qed bagħtu biex verament il-Gvern ikun qed jenkom mhux jikkompeti magħkom. Fuq l-istazzjoni mbagħad b'wiċċu l-qudiem ftaħar bil-bini tal-Isptar Mater Dei taħt Gvern Nazzjonalista li kien mifni bi skandli fosthom li sar magħruf li partijiet minnu imbena b'konkos difettus. Kien irnexxielna meta kien imbena il-Mater Dei. Il-konkos difettus wassal biex mit-taxxi tal-poplu jitħallsu mal-150 miljun euro wara li l-Gvern Nazzjonalista ta' Lawrence Gonzi iffirma rinunzja sabiex il-kumpanija Skanska li bniet l-Isptar Mater Dei ma tkunx responsabbli għal difetti li setgħu jinqalgħu fil-bini tal-isptar. Intant il-kap tal-Oppożizzjoni qal li dwar il-governanza tkellem ma' Repubblika laqda b'esponenti mill-fazzjoni ta' Simon Busuttil li kontinwament tfakru li huwa għadu ma qatx l-investigazzjoni fuq l-allegazzjonijiet serji li għamlitlu Defni Caruana Galizja li fetaħ kont bankarju f'Jersey u li daħħal fih flus ġejjin mill-prostituzzjoni. Ndajna mal-Repubblika. Fuq ir-riformi tal-Kummissjoni Venezja fejn saħansitra anke l-Kamra tal-Avukati nnotat il-pass fid-direzzjoni tajba fil-proposta tal-Gvern dwar il-mod ġdid tal-ħatra tal-ġudikanti, Delija wkoll kien negattiv. Il-Gvern irid li jikkontrolla l-qrati allura jażel il-min ipoġġi ħalli jiddeċidi hu il-ġustizzja kif isir. Tul l-intervista Delija kien anki negattiv u ħambaq fuq il-proċess tal-għażla tal-Kummissarju tal-Pulizija. Anke jekk dan il-proċess huwa mhux biss konformi ma' rakkomandazzjonijiet tal-Kummissjoni Venezja, iżda anki jmur pass il qudiem hekk kif il-Prim Ministru Robert Abela raħa min jidu l-poter li jażel direttament u min jokkupa l-ogħla kariga fil-korp. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.